Il-paċi maqom, ħbib. It-18 ta' ġunju 1815, meta jsenilu, kienet data importantisma fl-istorja tal-Ewropa għaliex, għax Napoleon kien qed jaħrat l-Ewropa kollha. Imbagħad kien hemm koalizzjoni waqfitlu u kien hemm il-famuża battalja ta' Waterloo ftit l-isfel minn Brussels fil-Belġju. U naturalment l-Ingilterra kienet immexxija mill-Ingilterra l-koalizzjoni minn Wellington. In-nies kollha magħhom hemm kienu jafu li hemmhekk il-battalja kienet vitali. U kien hemm raġel fuq il-katedral ta' Winchester li huwa għoli ħafna gotiku kien waħdu qed jittrombja vapur fil-baħar il-barra biex jara jaddlu xi sinjal biex jaraw kif marret il-battalja. Kienet ġurnata mhix ta' xemx, ċajpra, ma da baqa' jittrombja. U f'xi ħin ra Wellington defeated. Tagħtu rasu baqa' josserva Wellington defeated. U bat il-messaġġi mal-Ingilterra kollha Wellington defeated, jiġifieri tilfet il-koalizzjoni rebaħ Napoleon. U ma l-pajjiż kollu xterdet dieqa kbira, kulħadd kellu żwieġu hemm wlieħu. Però baqa' jittrombja biex jara jekk rax tajjeb u da. U wara ftit probabbilment ċaqlaq xi ftit iċpar u jara Wellington defeated the enemy. Daret l-istorja kollha. Għax allura Wellington rebaħ lill-għadu, mhux ġi mirbuħ mill-għadu, allura mbagħad xeret ferħ kbir ma' kullimkien meta ngħatat l-aħbar. Fil-battalja lil bniedem għandu malla, mhux alla mal-bniedem, alla ma jagħmilx battalji lil bniedem, ma jgħidx għal hija ma jridx jirbaħlu, jirdu jirbaħ miegħu. Mal-bniedem fil-moħħ żgħir tiegħu jagħmel ilu l-battalja lil Alla. Ġilider tellief defeated bħal ta' Wellington għal ftit. Meta ntilef kien għadu żgħir ta' 12-il sena, ommu qaltlu missierek u jien konna qegħdin infittxuk qalbna maqsuma għax kienet taf x'tilfed l-anġlu wara kemm qal il ġorti fuq Ġesu fl-Annunzjazzjoni, kienet taf x'tilfed. Allura konna qegħdin infittxuk qalbna maqsuma. Meta sabuh il-kuntrarju għax hekk alla, alla meta b'xi mod jisparixxi mill-ħajja tagħna nitkissru aħna. Imma meta sabuh reġgħet saltnet il-paċi fil-familja, l-Vanġelu jgħid li l-Madonna baqgħet iżżomm il-kliem ta' Ġesu kollu f'qalba u Ġesu niżel u kien jobdiehom. Reġgħet saltnet il-paċi għax reġa' daħal alla. Id-dixxibli t'Emmaws dik in-nar tal-qgħu minn stess lil Ġesu qalulu ġaddew tliet ijiem ta' minn dil-ġrajja li qed nirrakuntawlek u mniktin. Għax Ġesu ra l-ħarsa mnikta tagħhom jgħidu l-Atti tal-Apostli u żan Luqa. Meta skoprewh x'qallu? Qalbna kienet imkebsa ġewwa fina u jkellimna. Lil Alla sfortunatament ġieli nitilfu ħtor tagħna. Għalix nittarfu, nitġarvu, ma nitolbux, ma nifrekwentawx is-sagramenti, namlu l-battalji weħedna u allura nċedu. Ġili jinħbinna u għad nikem rajt ktib fuq Mother Teresa fuq il-battalja interna li kella, għamlet xi 50 sena li l-alla ma tħossu xej, tibqa' titlob, tibqa' tħobbu, tibqa' taħdem għalih u ma tħossu xej. Xirridu namlu huwa biex jarġa' jqum ġewwa fina, numiljaw ruħna quddiemu u nitolbuh mill-ġdid li jqum fil-kulturi tagħna, fl-ambjenti tagħna u fil-kuxjenzi tagħna, il-kuxjenza personali, il-kuxjenza familjari, il-kuxjenza soċjali u anke l-kultura, il-kuxjenza ekklesjali fil-Knisja. Għax nista' nkunu qegħdin viċin Ġesu, Ġesu ma jkunx magħna għax aħna ma nkunux qed naħduh bis-serjetà. Aħna rridu ngħidulu lil Ġesu. Palma darba qalu l-Apostli meta mar jitlu pejja kulħadd qed jistaqsi għalik u kulħadd qed jistaqsi għalik anke minn ma jafx. Min irid il-paċi, min irid il-ġustizzja, min irid it-tolleranza, dawk iridu l-Ġesu. Għax dawk huma l-valuri tal-Vanġelu. Nitolbuh iqum ġewwa fina. Il-paċi magħkom u l-għajt it-tajjeb.
Thank you.